Ġena mill-izbaħ l fl-Aeroport Internazzjonali ta' Malta, e kif mal-wasla ta' 16 l-atleta ta' Special Olympics sabu jil-għawom e ta' familjari uħbib. Entuzjazmu fost l loħrajn għan numru ta' medalji l-intrebħu 33 b'kollox. Matteo Muscat spiegalna l-esperienza tijaw u b'ikburi u rina l-medalji li kiseb. Shot put, runner up, runner up again, 100 meters by 4 by relay on 400 meters gold. It-tiżwieq ta' karatri differenti tinnu minnu fiħ u jider bitċar kif din l-esperienza fl-imkien ma l-esperienza sportiva saħħet il-karatri ta' dawn l-atleti. Maria James ir ingrazzjat l-bosta tal lajnuna taħħom u t din l-esperienza l-loħrajn. l li ma jattawx album u ikonu bsaħħi topħali u ikonu bil-figer li jaddin. Din l-esperienza li l-inmiċtutna offrit l-opportunità biex dawn l-atleti mux biss jikompetu imman ki jiexu b-mot iktar indipendenti mil-ġenituri tagħhom. Sirna nafu li din kienet l-ewel esperienza ta' dan it-tip għal dawn l-atleti kif spiegat Rebecca li u koll rep medali u t din l-esperienza li l-loħrajn. Yeah, this my first time. And how was it? How did you feel while, while racing, while competing? I think I'm certain I, and I feel good. Kurjuża l-esperienza ta' Gilmor li mitlet medalji li rebaħ li ktar li os miġ dik tad d-deb imma dik tal l-fidda. U raġuni waraja għanda t-spira li l-bosta. Aġi silver u rejt li l li għaj li jena tajt li l-training li taj li namer. Konna t-tillet post, ġiet niġ rejt għal-ħajt għamil kollox, daħħal traħsi u tħal t-tini. Diki jja memorni niftakara. għan iftaħara. post <us> l-owel <rivals> naf li għamil daħħollox, Għanna kalleja direttur nazjonali ta' Special Olympics Malta innotat li grazzi għall-appoġġ kbir li jenataw l-atleti kibru ħafna. U Special Olympics huwa dak li jrit u koll, muj sport u medalji bis, imma huwa l-indipendenza tal-atleti ta' dawk il-personi d-dizabil ta' intellettuali li jisma kapaxi u eħidom, kapaxi jiexu maħat tiħor u Special Olympics dan jatijulom. Ħaġa li nutat ukoll is-Sinjura Michelle Muscat, President ta' Special Olympics Malta u ċerperson ta' Fondazzjoni Merigold. li nutat kif l-atleti kellhom esperjenza jiexu waħedhom mal-helpers tagħhom u jitalmu jieħdu ħsieb l-affarijiet tagħhom. Allura din hija esperjenza li jekk ma tirbaħx midalja, intu kol tkun kbirt u għal ġenituri tant jinkwetaw sa jsir minu li domna la jikbru. Dan ikun l-ewwel pass ħafna drabi biex huma meta ħarsu l-qudiem jaraw li tfal tagħhom kapaċi iva jfendu għar rashom għalhekk s-sapport tagħna biex ngħinu l-ħafna ħafna aktar familji. Issa imis li f'Ġunju li ġej pajjiżna jorganizza l kompetizjonijiet nazzjonali fejn jilqa' fih numru ta' atleti barranin.